L-ħarsijat tal-kampanja elettorali 3 ijiem oħra mmorru nivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-ġimgħa huwa jum tas-silenzju, l-votazzjoni vera u propja ssir nhar is-Sibt li ġej għalkemm f'dawn il-jiem ukoll it-tlieta u l-ħamis għadha letteralment gruppi ta' persuni mod speċifiku li qegħdin jixtu il-voti tagħhom ukoll. Illum ras imbras mal-President tal-Partit Laburista Ramon Attard. Grazzi tal ġejt il-programm. Nsellimlek Mario, grazzi tal-istedina tiegħek. X'evalwazzjoni tagħmel tal-kampanja elettorali din li għadna kemm għexna u li risqalejt min? Kampanja elettorali li fl-opinjoni tiegħi juriet id-differenza bejn iż-żewġ partiti politiċi. Minnaħa waħda għandek il-Partit Laburista li kien pożittiv mimli bi proposti fil-manifesti elettorali tiegħu, minnaħa l-oħra għandek il-Partit Nazzjonalista li kien distruttiv, negattiv u proposti ma rajna xejn minn għandu ħlief manifest elettorali letteralment ta' 500 kelma. U għalhekk għandna id-differenza bejn iż-żewġ partiti politiċi li fl-opinjoni tiegħi hija ċara ħafna. Oppożizzjoni dejjem tkun daqsxejn iktar negattiva, distruttiva milli jkun fil-gvern. Il-Partit Laburista kien ikun meta kien ikun fl-oppożizzjoni. U l-Partit Nazzjonalista jgħidlek isma' l-manifesti elettorali hawnhekk qegħdin għamilna wieħed tal-kull lokalità pereżempju fejn għandu x'aqsam ma' kampanja lokali. Ma naqbilx miegħek il-Partit Laburista meta kien fl-oppożizzjoni kien jagħmel kritika, però kien jagħmel ħafna proposti u bbażi ta' dawk il-proposti għal darba wara l-oħra, elezzjoni wara l-oħra, il-poplu Malti u Awċi għażel il-Partit Laburista b'rebħiet li wkoll kienu b'saħħithom ħafna. Nistieden lil kulħadd jara l-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista fuq livell Ewropew fejn letteralment u anke fuq livell lokali fejn letteralment 500 kelma laqqas biss nidew naħseb saħansitra bdew jistħu ineduh. X'inhu t-tir tal-Partit Laburista f'dawn l-elezzjonijiet? Iġli jekk inħarsu lejn daqsxejn ċifri ta' 5 snin l-elezzjonijiet tal-MPs, maġġoranza ta' 42,000. Anka l-elezzjoni ġenerali 2000 vot hemm differenza 39,000 u 400 xi ħaġa hekk. Ġifieri t-tir tal-Partit Laburista jżomm dawn in-numri? Dan id-distak? It-tir tal-Partit Laburista f'dawn l-elezzjonijiet u f'kull elezzjoni u dejjem li jġib il-maġġoranza tal-voti. Dawn huma elezzjonijiet li storikament dejjem ikunu diffiċli għal min ikun fil-gvern. Niftakar jiena elezzjonijiet. Niftakar infatti kif qed tgħid inti meta aħna konna fl-oppożizzjoni konna nirbħu dawn l-elezzjonijiet u nitilfu l-elezzjoni ġenerali. U għalhekk it-tir huwa wieħed li nġibu il-maġġoranza tal-voti u nemmen li jistħoqilna nġibu l-maġġoranza tal-voti għax tul dawn is-snin kemm ilu jmexxi l-Partit Laburista fil-Gvern ħdimna ħafna b'risq il-Maltin u l-Awċin bi proposti u b'inċentivi b'riformi li bidlu l-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin. Surveys juru li dan id-distak se jonqos, forsi jkun anke inqas taħt 30,000, dak x'ikun ifisser għalikom? Jiena is-surveys narhom l-istampa tal-mument, jiena inħeġġeġ lil kulħadd joħroġ jivvota, kif nerġa' ngħid dawn huma elezzjonijiet li iva huma diffiċli, elezzjoni tibda b'xejn u għalhekk inħeġġeġ lil kulħadd sabiex joħroġ. Iva xejn b'xejn. Għandek is-surveys qed juruk, in-nies mhux se joħorġu jivvutaw dak il-ħin. Is-surveys huma l-istampa tal-ġurnata, anzi fil-politika dejjem urewna li kollox jista' jinbidel. Għalhekk jiena ngħid naħdmu għall-maġġoranza tal-voti u jixirqilna maġġoranza b'saħħitha tal-voti għax il-Prim Ministru Robert Abela mexxej tal-Partit Laburista tul dawn l-aħħar snin pandemija tal-Covid, il-gwerer internazzjonali, sfidi internazzjonali dejjem biddel l-sfidi f'opportunitajiet. Dejjem ħadem sabiex il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin tkompli tidjem, dejjem ħadem biex ma jkun hemmx miżuri ta' awsterità. Qed issemmi ħafna li jisma' l-Partit Laburista nġibu l-maġġoranza, il-Partit Laburista jġib il-maġġoranza tal-voti, imma m'intix issemmi li żommu r-Raba Siġġu pereżempju. Kif taf inti ir-Raba Siġġu jidher kien hemm maġġoranzi li kienu b'saħħithom u ġibna r-Raba Siġġu, kien hemm maġġoranzi li kienu b'saħħithom ukoll u ma nġibx ir-Raba Siġġu u allura għalhekk jiena nibqa' ngħid li l-importanza hi li nġibu l-maġġoranza tal-voti u nħeġġu lil kulħadd sabiex jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista kemm fuq livell Ewropew kif ukoll il-kandidati tal-Kunsilli Lokali. Kienet kampanja, suppost kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, però temi Ewropej smajna mill-inqas. Ma naqbilx miegħek fir-rigward tal-Partit Nazzjonalista nista' ngħid li la temi Ewropej u laqas temi fuq livell lokali ma smajna xejn għajr tema waħda, però jekk tara l-Partit Laburista ser insemmilek żewġ temi li għalina għandhom influenza kbira u jattiraw kemm fuq livell lokali kif ukoll fuq livell Ewropew. Il-tema tal-enerġija, l-prezzijiet tal-enerġija, l-Partit Laburista fil-Gvern dejjem ħadem sabiex
kontrarjament ta' dak li għamlu l-MPs tal-Partit Nazzjonalista, kontrarjament ukoll tal-pariri li ngħatajna fuq livell Ewropew nibqgħu nżommu il-kontijiet stabbli għal-familji u għan-negozji Maltin u Għawċin, u mbagħad insemmilek tema oħra, it-tema tan-newtralità li fuq din ukoll il-Partit Nazzjonalista ma qal xejn, aħna dejjem nippromuovu il-paċi fuq livell Ewropew, dejjem irridu nkunu il-pont ta' paċi u mhux nippromovu gwerra. Kontra nagħmel mistoqsija oħra, però ħa naqbadlek ma' ħaddi tan-newtralità. Jiena smajt esponenti tal-Partit Nazzjonalista jgħidu le newtralità importanti nżommu nħarsuha u l-bqija. Però fuq din tal-gwerra li jieħel Partit Popolari Ewropew li tiegħu il-Partit Nazzjonalista jifforma huwa parti mill-familja tiegħu għandu xi ħaġa speċifika li jisma' l-Unjoni Ewropea għandha tagħmel minn kollox biex tiddefendi ruħha f'każ li jkun hemm teddida xi ħaġa hekk bejn wieħed u ieħor dak illi jingħad fil-manifest tal-Partit Popolari Ewropew. Però il-Partit Laburista kif ħares li għadi, ġifieri jekk ikun hemm teddida minn ximkien, x'tagħmel toqgħod bidejk fuq żaqek u tħallihom jattakkaw? Il-Partit Laburista huwa ċar dejjem f'kull moment promovejna il-paċi li aħna nintużaw biss biex inkunu pont ta' paċi. Bejn l-Amerika u ċ-Ċina saru laqat il-ġnus Magħquda dejjem konna promoturu tal-paċi, anki il-pajjiżi fil-Mediterran dejjem wasalna biex wasalna riżoluzzjoni sabiex hemmhekk ukoll nifhmu kollha il-pajjiżi kollha kemm hi importanti l-istabilità ukoll fil-Mediterran. Żgur li mhux bħal President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li spiċċat b'saħansitra studenti universitarji jajruha għax għandha id-dem fuq idea xi parteċipat fejn ma kellix tipparteċipa f'diskussjonijiet li ma kinux ċertament jippromovu il-paċi. Il-Partit Laburista min-naħa l-oħra huwa ċar li dejjem għandna nippromovu n-newtralità u dejjem għandna ngħinu iva da żgur li ngħinu fuq livell umanitarju fejn ikun hemm il-gwerer, però lan tagħna huwa dejjem li nippromovu l-paċi. Però jekk l-Unjoni Ewropea jkollha teddida minn pajjiż terz, x'għandha tagħmel? Ma tiddefendix ruħha, ma tippruvax tiddefendi ruħha? Nerġa' ngħid, jiena nibqa' nsostni li l-Unjoni Ewropea għandha tkun promotur tal-paċi u mhux tidħol all hands on deck għal diskussjonijiet li jippromovu l-gwerer. Ħanerġa' neħdok lura l-argument li jisma' ma kienx din kampanja li għandha x'taqsam affarijiet Ewropej u l-bqija. Anke l-Prim Ministru meta qed jitkellem fid-diskorsi li jagħmel ta' kuljum lin-nies jindirizzhom u jgħidilhom isma' tun il-fiduċja, tintuża ħafna l-kelma saħħa wkoll, ġifieri saħħu l-idejja pratikament qiegħed jgħid. Imma fil-verità din mhux elezzjoni li ħadd għażel Prim Ministru jew ħadd għażel Gvern, għaliex dan l-argument kollu hekk? Din hija elezzjoni wkoll li ser tiġġudika kemm il-Gvern qed jirrappreżenta l-aħjar interessi tal-Maltin u Għawċin kemm fil-kuntest ta' lokalitajiet u kemm fil-kuntest ta' livell Ewropew. Din hija elezzjoni wkoll li ser tiġġudika iva il-Robert Tabela meta ikkumparat u mqabbel ma' Bernard Grech. U allura jiena ngħid kemm fuq livell Ewropew kif ukoll fuq livell lokalment, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista dejjem wera kemm fuq livell Ewropew u kemm fuq livell lokali li dejjem iħares l-interessi tal-Maltin u l-Għawċin qabel kollox, b'differenza tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li anke mill-Oppożizzjoni dejjem fixkel kif ukoll tar-rappreżentanzi tiegħu fil-Parlament Ewropew. Il-kwistjoni vitals taħseb li saħħet il-kor vot Laburista? Ara, l-inkjesta jidher ċar li l-inkjesta kienet l-unika tarka tal-Partit Nazzjonalista tant kemm hu hekk li difatti ma kienux preparati bil-manifesti elettorali tagħhom. Jiena ngħid però meta jasal biex jiġġudika l-poplu Malti u Għawċi ser jiġġudika fuq min jippromovi l-interessi tiegħu, fuq min jagħmel inċentivi għall-familji, fuq min jagħmel inċentivi għan-negozji Maltin u Għawċin u nħallu l-affarijiet tal-qrati għall-qrati. Meta ħarġet din il-kwistjoni dwar l-inkjesta u l-bqija m'għandix għalfejn nqodħol fid-dettalji tagħha, però beda kienet tintuża ħafna l-kelma establishment pereżempju. Establishment li f'dan il-pajjiż u l-Partit Laburista jgħid isma' daw hemm xi ħadd minn wara l-ħin kollu jikkontrolla l-affarijiet, juża ċertu affarijiet jitfaħħom f'ċertu ħin, bit-timing, intużat il-kelma timing ukoll fil-verità. Ġifieri, jekk il-Partit Nazzjonalista b'saħħtu daqshekk li għandu establishment jew li qiegħed fl-establishment għax dik hija l-insinwazzjoni u jużah. Ma tantx jidher li hija oppożizzjoni b'saħħitha fil-verità meta l-affarijiet kollha li qed tuża u l-armi kollha li ġiet akkużata li qed tuża ma jaħdmux.
Dwar l-establishment mhux jien nitkellem morru fitxu fil-libreriji tagħkom tal-PBS u tara x'qal l-ex kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fuq l-establishment li jeżisti fil-Partit Nazzjonalista stess. Iva, nemmen li din il-politika tal-Partit Nazzjonalista politika kattiva u ta' persekuzzjonijiet miet tasal imkien u ma waslet imkien tul dawn l-aħħar snin. Issa inħallu lil poplu jiġġudika, aħna maħniex lesti li naqgħu għal dan il-livell imma nkomplu nippromovu il-politika pożittiva tagħna, il-politika li ttejjeb il-ħajja tan-nies. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-establishment? Jina kif ġajetlek, jett tkun trid tara minnu l-establishment saqsi l-Adrian Delija għandkom fl-2019, konsegwentament kienet wara dawk l-elezzjonijiet tal-2019 ukoll li Adrian Delija kien qal minnu l-establishment. Pero Adrian Delija ftit ilu qal ukoll isma' l-establishment normalment ikun fil-gvern u. Ma nafx forsi staqsu lilu kif 2019 l-establishment fil-PN ma kienx fil-gvern ma xorta sejjaħlu establishment u ngħid ukoll li l-establishment huwa wkoll messaġġ li irċevejt tul dawn l-aħħar jiem ta' xi ħadd li kien jimmilita fil-Partit Nazzjonalista li qal li l-establishment huwa dak li tkun taf bih meta tmur kontrih. Inti kont ġurnalista. Dejquk dawk li kienu l-belt ftit tal-ġimgħat ilu waqt li kien hemm għaddej dak il-każ il-qorti u indirizzaw lill-ġurnalisti b'ċertu mod. Bliema mod. Attakkawhom użaw ċertu kliem fil-konfront tagħhom u qalulhom pereżempju intom m'għandkomx ċans tkunu fil-gvern u mbagħad hemm ċertu kliem oħrajn li ntużaw li nistemaw mill-ġurnalisti mhux se nirreperihom hawnhekk. Bħal xiex, però bħal xiex ħadd ma Mela, kliem ftit dispreġġattiv. Jiġifieri jiena il-prinċipju tiegħi tal-ġurnaliżmu huwa konsistenti iva il-ġurnalist ikun qed jagħmel ix-xogħol tiegħu. Però niskanta meta nara ċertu tip ta' kummenti kif qed int jiena kont ġurnalista u niftakar ħafna l-attakki li kienu kollna aħna il-ġurnalisti u dawk kienu l-attakki. Allura l-prinċipju għalija huwa bażiku l-ġurnalistu jkun qed jagħmel ix-xogħol tiegħu ovvjament fuq il-post kif għandu kulħadd id-dritt li jagħmlu u tajjeb li nkunu konsistenti wkoll fil-kritika tagħna. Li huwa ħażin meta jsir attakk fuq il-ġurnalist. Dejjem ħażin u l-prinċipju huwa wieħed bażiku għal kulħadd l-istess. Għal kulħadd l-istess kif kien ħażin ukoll meta kienu jsiru attakki anke fiżiċi fi żmien ta' meta jiena kont ġurnalista u issu biex xejthom jiena wkoll. Fuq livell lokali, il-Partit Laburista, l-lokalitajiet tagħna kif irid jarhom? Għax rridu fokajna ħafna fuq ħafna affarijiet imma hemm l-elezzjonijiet lokali nisib ġejn. Ta' żgur hemm elezzjonijiet lokali, għamilna manifest għal kull lokalità ta' Malta u Awċex, tim b'saħħtu f'kull lokalità, tim ta' kandidati b'saħħtu għaddejja ħidma ovvjament elettorali f'kull kampanja nħarsu l-qudiem biex hemmhekk ukoll inġibu il-maġġoranza tal-lokalitajiet. L-appell għas-sibt li ġej l-elettorat min-naħa tal-tiegħek ta' Ramona Terp bħala President tal-Partit Laburista. L-appell huwa biex nagħtu vot b'saħħtu lill Partit Laburista sabiex inkomplu wettqu il-bidliet fil-gvern inwedukom li aħna qatt mu ser naqgħu għall-politika ta' kattiverja, għall-politika ta' negattività, iżda ser inkomplu nagħmlu il-politika ta' riformi li tant għandu bżonn dan il-pajjiż u vot b'saħħtu ukoll lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela li minkejja l-isfidi li kien hawn tul dawn l-aħħar xhur kif biddel l-isfidi f'opportunitajiet u komplejna ntejbu il-livell ta' ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Ramona Terp, President tal-Partit Laburista, grazzi ħafna tal-kont miegħi programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum fit-3 ta' war nofsinhar nkunu live fis-6 ta' filgħaxija u anke ssibuna fuq YouTube. Din l-intervista sibuha hemmhekk ukoll. Grazzi tal-li segwejtuna.